Se nidħlu għall-aktar proġett ambjentali ambizzjuż fl-istorja ta' pajjiżna. Għal dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela f'konferenza tal-aħbarijiet brabta mal-ewwel proposta li ħabbar il-Partit Laburista fl-ewwel jum tal-kampanja elettorali. Proposta li twiet allokazzjoni ta' 700 miljun euro fuq medda ta' 7 snin biex jiġu investiti fi spazju ħodor ġodda b'enfasi fil-qalba tal-ibliet u l-irħula. Dwar din il-proposta l-Prim Ministru Robert Abela tenna li din se tipprovdi pulmun ġdid f'kull lokalità u gvern ġdid Laburista jibda minnu fih biex jimplementa din il-miżura. Dr. Abela tenna li fit-tmiem dan il-proġett lan huwa li jinħolqu kullana ta' spazji ġodda u ħodor madwar pajjiżna. Wasaħaq ukoll li kull proġett li se jsir b'konsultazzjoni mal-komunità. Din il-proposta, Dr. Abela tenna li tinkludi investiment f'aktar parks pubbliċi, l-akbar proġett ta' tħaddir urban li qatra pajjiżna, żoni pedonali f'kull lokal, mini traffiku fejn possibbli, spazji ħodor miftuħa qrib kulħadd u aktar parkeġġi taħt l-art bil-ħolqien ta' ġonna fuqhom. Se nniedu wkoll skemi biex jinxtraw proprjetajiet privati fil-qalba ta' żoni urbani biex jiġu maqluba fi spazji miftuħa. U se nniedu wkoll skemi għax-xiri ta' ġonna privati biex jinfetħu għall-pubbliku. Dan huwa l-kunċett magħruf bħala Urban Green Reclamation. Il-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli Mirjam Dalli spjegat uħud minn dawn il-proġetti fosthom dik taż-żona tal-parkeġġ ta' San Pawl bejn Bormla u l-Isla li qabel kien immirat biex isir dormitorju. Il-Ministru Dalli spjegat li din l-art se tinqaleb fi spazju aħdar mingħajr ma jintilef ebda parkeġġ billi fil-fatt isir parkeġġ taħt l-art. Dr. Dalli spjegat ukoll proġett ta' pjazza ħadra u miftuħa fil-qalba ta' San Ġwan fi ġnien Kering Grek, dan fil-waqt li ssir mina taħt l-art biex ma jxekkilx l-andament ta' traffiku. Ir-raba Tawdax ukoll se jintlaqat minn din il-proposta maġġuri ta' spazju ħodor permezz ta' proġett ambizzjuż bis-swit il-venda tal-karozzi tal-linja. Dak li sal-lum huwa proġett tat-tarmak se jinbidel f'park għal familji li ser ikun qed jinkludi wkoll ground tal-futbol u parkeġġ taħt l-art. U b'din il-proposta f'termini ta' spazju miftuħ dan se jingħaqad mal-ġnien ta' Villa Randall u l-bandli preżenti u se jkun fost l-akbar spazji miftuħa għal familji fil-pajjiż. Fil-Ħamrun fl-art fejn hemm il-fabrika tal-ħalib ukoll se jsir ġnien ta' 10 tomniet tal-familji flok żona industrijali u parkeġġ taħt l-art. Fil-wiet ta' Birkirkara tiġi propost li tissaqqa fil-vija tal-ilma biex bekk isir spazju aħdar fil-qalba ta' Birkirkara. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Ambjent Ron Farrugia spjega li l-livelli jmiss ta' proġetti fil-qasam ambjentali jinkludu wkoll Santa Venera. Fosthom it-tisqif fuq il-mina ta' Santa Venera li jissu huwa lest u bekk jibda x-xogħol biex isir spazju miftuħ ta' 7 tomniet ta' art flimkien ma' parkeġġ. Ma' dawn il-proġetti hemm wieħed ambizzjuż fil-Furjana. Triq Sant'Anna fejn hawnhekk se naraw illi mhux biss dal-proġett huwa fattibbli imma se jsir ukoll. Nafu mill-iljun tal-Florjana sal-Monument tal-Gwerra hemmhekk se jiġi stretch of land illi issir kollha ħadra u allura żona tal-rekreazzjoni għal familji illi jgħixu hemmhekk. Se tmur lura għand in-nies. Bit-traffiku ovvjament kollu jgħaddi minn taħt l-art kif din naraw fil-visuals illi għandna ma' ġemna. Proġetti oħrajn jinkludu l-estensjoni tal-Inwadar, il-Park ta' Taqali u ta' Benajsa flimkien ma' parks ġodda f'Bormla, il-Birgu, Park Ġeoloġiku Arlapsi u Wiet Żurriq u l-konverżjoni tal-pont magħruf bħala tax-xelf Birzebbuġa. Il-Prim Ministru Robert Abela temm din il-konferenza tal-aħbarijiet billi qal kif dawn il-proġetti se jibdlu wiċċ pajjiżna għal Malta u għawdex isbaħ u għatenna li kull meta wieħed dan il-gvern wettaq u bekk konvint li flimkien se naslu.